Fl-aħħar ġimgħat id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi beda xogħlijiet ta' riġenerazzjoni fiż-żona ta' Arlapsi wara l-ħsarat kbar li ġarbet iż-żona kawża tal-maltempata Harry li laqtet lil pajjiżna ftit ta' xhur ilu. Il-maltempata affettwat l-aċċess għal bajja kif ukoll is-slipway li tintuża b'mod partikolari mis-sajjieda. Il-ħidma bdiet wara konsultazzjoni pubblika fejn il-maġġoranza ta' sottomissjonijiet enfasizzaw li n-nies jixtiequ li ż-żona tibqa' sempliċi u kemm jista' jkun kif inhi. Il-proġett b'investiment ta' madwar 2 miljun euro jinkludu wkoll il-bini mill-ġdid tal-iskalli li tagħti għal bajja l-oħra magħrufa bħala Eruq Miżun. Fl-istess waqt fl-aħħar ġimgħat sar ukoll xogħol ta' installazzjoni ta' qarbli ta' dawl li jaħdmu b'enerġija solari. Dwar dan ikkummenta s-Segretarju Parlamentari responsabbli Omar Farrugia. F'Arlapsi dak li wedna verament qegħdin nwettquh fir-realtà. Qegħdin naraw l-ewwel fażi ta' dawn ix-xogħlijiet tant importanti sabiex mbagħad inkomplu il-fażijiet l-oħra li jmiss għal Arlapsi għal din iż-żona fin-nofsinhar tal-pajjiż sabiex verament nagħtuha lura lin-nies.